Artisti, prattikanti kreattivi u organizzazzjonijiet kulturali jistgħu jibbenefikaw minn notja sa massimu ta' 3,000 euro biex jaċċessaw pariri professjonali legali u finanzjarji. Dan wara li l-Kunsill Malti għall-Arti nieda l-ewwel Legal and Finance Grant għas-setturi kulturali u kreattivi. Il-ħsieb wara din lotja tfassal wara konsultazzjoni mal-Malta Entertainment Industry and Arts Association. Waħda mill-affarijiet komuni li naraw hi speċjalment fil-bidu ta' proġett li dak li jkun ma jkollux ir-riżorsi biex jinnegozja li nnifsu ma jkunx jaf id-drittijiet tiegħu x'inhuma u dik tista' tiġi solvuta billi jkollok parir legali. Il-fondi jistgħu jintużaw biex jinkisbu pariri legali u finanzjarji fuq sma bħal kuntratti, proprjetà intellettwali, ġestjoni ta' drittijiet, taxxa, kontabilità, pjanar finanzjarju, rekwiżiti marbuta mal-assigurazzjoni u obbligi regolatorji relatati ma' xogħol artistiku jew kulturali, bl-ispejjeż eliġibbli koperti kollha. 35 applikant ser jieħu dan il-fond sabiex nagħtu għajnuna forsi żgħira, però importanti ħafna li se tneħħi il-pis amministrattiv kemm legali kif ukoll finanzjarju minn fuq l-artisti. Il-Ministru għall-Arti, l-Kultura u l-Wirt Nazzjonali Malcolm Paula Ġużgalja sostna li l-Gvern jemmen li l-kultura mhijiex spiża imma investiment. U meta jsir investiment dirett fl-artisti ma tkunx qed tiġi sostnuta biss il-kreattività, imma tinben ekonomija aktar innovattiva, soċjetà aktar b'saħħitha u pajjiż li jaraf il-valur tat-talent tiegħu. 100,000 fajnuna diretta sabiex dawn l-artisti jkomplu dejjem jaffjorixxu u dejjem għal le jikkontribwixxu fis-settur ekonomiku ta' pajjiżna. L-applikazzjonijiet huma miftuħa sa nofsinhar ta' 2 ta' Settembru u aktar informazzjoni tinsab fuq is-sit elettroniku tal-Kunsill Malti għall-Arti.